Din il-21 sena li l-presepista Franklin Patch fetaħ il-wirja tal-presepji f'Birkirkara. L-attrazzjoni tkun presepju kbir statiku u artistiku li Franklin jaħdem kull sena, jibda minn Settembru u għallilna li dan ix-xogħol jinvolvi ħafna ħin, sagrifiċċju u impenn. Ikun differenti il-format li tażel l-ambjentazzjoni u it-qassima tal-presepju. Issa beħtijaw li tibni presepju ġdid kull sena. Għandek ħsibijiet ġodda kull sena u tagħmel dak kollu li għandek f'moħħok. Franklin Patch għallinna li l-presepju fih 6 metri kwadri imma jekk wieħed jagħmel l-4 faċċati ma' xulxin jiġi tul ta' 11 metru. Spjega li l-presepju l-kbir u magħmul l-iktar mill-ġeblow u l-ġibs, iżda fil-kompożizzjoni tidħol ukoll il-karta pesta u materjali oħra fosthom l-expanding foam. U bat għandek il-pasturi. Pasturi huma tafal ta' Malta maħdumin blidejn minn Lawrence Baldacchino u bat libsin tradizzjonalment biex xoqgħu il-ġibs. Sfida hija apparti li toħloq xenarju differenti minn kull lat, peress li il-presepju tista' ddur dawra miegħu illi inti għandek 4 faċċati differenti u li waħda trid tkompli 100% mal-oħra. U illi dak kollu li tara huwa maħdum kif suppost, m'għandekx affarijiet li tista' taħbi m'hemmx lok fejn taħbi xejn, kollox jidher lanqas bozza għaliex inkella titlef mill-aspett tiegħu. Minn barra l-presepju kbir fil-wirja ta' Franklin Patch fi triq il-kbira f'Birkirkara hemm numru ta' presepji żgħar. Fl-aħħar 4 snin Franklin ħasem ukoll f'wirjiet barra minn Malta.